Is-solidarjetà bejn l-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea kif ukoll ir-reviżjoni tal-politika Ewropea dwar l-immigrazzjoni irregolari ser ikunu fuq quddiem-nett tal-aġenda taż-żgħażagħ Soċjalisti Ewropej. Dan ser isir wara ħidma kbira li saret mill-Forum Żgħażagħ Laburisti matul tmiem il-ġimgħa li għaddiet. Wara intervent li għamel il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Alex Saliba, il-Young European Socialists qablu li waħda mill-10 proposti ewlenin illi ser jiddaħlu fil-manifest elettorali tagħhom tkun dik dwar solidarjetà bejn il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Din il-proposta elettorali ser tkun qed titkellem dwar solidarjetà konkreta fil-kwistjoni tal-immigrazzjoni, kif ukoll ir-reviżjoni tal-politika Ewropea tal-Ażil fosthom il-burden sharing. Nexxielna nikkonvinċu sabiex waħda mill-10 proposti ewlenin tal-Young European Socialist tkun tirrigwardja il-problema tal-immigrazzjoni irregolari. Proposta illi il-prinċipju tagħha huwa solidarjetà bejn l-istati membri kollha u kif ukoll illi jidħol fis-seħħ verament il-prinċipju ta' burden sharing. Għalina kien ta' sodisfazzjon kbir illi għaqda żgħira meta kkumparata ma' għaqdiet soċjalisti Ewropej oħrajn l-FZL irnexxiela tħalli impatt fuq livell Ewropew. Dawn l-10 proposti ser jiġu ppreżentati lil Partit tas-Soċjalisti Ewropej fi frar illi ġej sabiex jiġu inklużi wkoll fil-manifest elettorali prinċipali tal-Partiti Soċjalisti u Soċjaldemokratiċi Ewropej kollha waqt il-kampanja l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew.